but I don't know what to say, and I don't know where to start. But as you give me the grace, with all that's in my heart, I will sing, I will praise. Even in my darkest hour, through the sorrow and the pain, I will sing, I will praise. Let my hands to honor you, because your word is true. I will sing. Lord, it's hard for me to see all the thoughts and plans you have for me. But I will put my trust in you, knowing that you died to set me free. But I don't know what to say, and I don't know where to start. But as you give me the grace, with all that's in my heart, I will sing, I will sing, I will praise, I will praise. Even in my darkest hour, through the sorrow and the pain, I will sing, I will praise. Let my hands to honor you, because your word is true. I will sing. Lord, you seem so far away, a million miles or more, it seems today. Though I haven't lost my faith, I must confess right now that it's hard for me to pray. But I don't know what to say, and I don't know where to start. But as you give me the grace, with all that's in my heart, I will sing, I will sing, I will praise, I will praise. Even in my darkest hour, through the sorrow and the pain, I will sing, I will sing, I will sing, I will sing, I will sing. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu, Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu, l-imħabba ta' Alla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom il-koll. ومياك ukoll. Ħuti. Qegħdin fir-raba' ħadd tar-Randan Imqaddes u qegħdin niċċelebraw l-Ewkaristija tal-Ħadd illum b'mod differenti mill-ħdud l-oħra. Ma jfissirx li fiha inqas valur, ma jfissirx li hija inqas importanti, imma żgur li billi qegħdin insegwu fuq il-midja soċjali ikollna bżonn ta' ftit iktar attenzjoni, ta' ftit iktar konċentrazzjoni. Ejjew nagħmlu l-ħila tagħna dalgħodu biex niddedikaw dan il-ftit ħin mill-ġurnata kollha tal-Ħadd lil Mulej. Imbagħad nindunaw li fl-aħħar mill-aħħar inkunu qegħdin niddedikawh lilna nfusna. Biex nitħejjew tajjeb ħalli niċċelebraw kif jixraq din il-laqa intima tagħna miegħu flimkien ma' Nikodemu, ejjew narfu n-nuqqasijiet tagħna u fiskiet nitolbuh ikollu ħnina minna.
Nistqar l-Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li jiena dnibt ħafna bil-ħsieb, bil-kliem u bil-għemil. Billi ħallejt dmirijieti, ħtija tiegħi, bl-ikbar ħtija tiegħi. Għalhekk nitlob lill-imqazza Marija dejjem Verġni, lill-anġli, lill-qaddisin kollha u lilkom ħuti biex titolbu għalija lill-mulej Alla tagħna. Iħenna lina Alla li jista' kollox, jaħfrilna dnubitna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Amen. Nofru din l-Ewkaristija għal Ruħanġlu u Margherita Formosa. Nitolbu. O Alla, int mod tal-għaġeb terġa' tħabbeb miegħek lill-bnedmin permezz tal-verb tiegħek. Għamel li l-poplu Nisrani jitħejja b'qima kbira u fidi mħeġġa biex jiċċelebra l-festa solenni tal-Għid. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħix u jisaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mit-tieni ktieb tal-Kronaki. F'dak iż-żmien, il-kbarat kollha tal-qassisin u l-poplu komplew jidimbu u jagħmlu l-qżiżijiet kollha tal-ġnus u niġsu t-tempju tal-Mulej li hu kien qaddes f'Ġerusalemm. U billi ġietu ħasra mill-poplu tiegħu u mill-amara tiegħu, il-Mulej Alla ta' mirsirijiethom kien ta' sikwit jibgħat iwiddibhom bil-messaġġiera tiegħu. Iżda huma kienu jiddieħku bil-mibgħutin tiegħu, imaqdru kliemu u jkasbru l-profeti tiegħu. Sa ma saħnet il-korla tal-Mulej għall-poplu tiegħu hekk li ma setewx jiħilsu aktar. U ħarqulhom it-tempju ta' Alla, ġarfu s-swar ta' Ġerusalemm. Taw in-nar lill-palazzi kollha tagħha u hekk erdula kull ma kellha prezzjuż. U dawk li ħelsu mill-qerda tax-xabla Nebukadnessar eżiljahom lejn il-Babilonja u baqgħu suġġetti għalih u għal uliedu sa ma ġew jaħkmu fuqhom il-Persjani. Hekk seħħ dak li qal Alla b'fom Ġeremija. Sakemm tgawdi l-art il-mistrieħ ta' sibtijieta ma tinħadimx l-art iż-żmien kollu tal-ħerba tagħha sa ma jgħaddu 70 sena. Fl-ewwel sena ta' Ċiru, sultan tal-Persja, biex isseħħ il-kelma tal-Mulej li kienet intqal b'fom Ġeremija, il-Mulej anqal lil Ċiru, sultan tal-Persja, u dan xandar proklama fis-saltna tiegħu kollha saħansitra bil-miktub li kienet tgħid dan jgħid Ċiru, sultan tal-Persja, il-Mulej Alla tas-sema tani f'idejja s-saltniet kollha tal-art u hu qabbadni nibnilu tempju f'Ġerusalemm li qiegħi f'Ġuda. Kull min minnkom u mill-poplu tiegħu ħajkun il-Mulej miegħu u jitla'. Il-kelma tal-Mulej. Ir-roddu ħajr lill-Alla. Kif nistax nilmħek fuq dak is-salib. Din qalbi tibqi bsa bla qatt tħenna lik. Ħadd aktar Mulej, ħadd aktar m'għandu l-ħdien. Ħlifjien jien nisammartek bl-ikbar ħruxija. Mhuwiex it-tnub tiegħi li qed nibki Mulej, qed nibki bl-imħabba
تسيد الفداي عشان لي يمدنا ننسى بكل نهدية أمها جوز أكبر محبتك قليل مويش نبتيعي لأن نبكي مولاي هد نبكي بالمحبة تسيد الفداي عشان لي يمدنا ننسى بكل نهدية أمها جوز أكبر محبتك قليل هم السلس بتك ونسيت الباسات مش أكتر صرت تبقى هند أباندونات هند بحث كنت نتلف قعدت أكتر مولاي قعدت أكتر مولاي ما ننفرد منك في الزمن اللي جاي قعدت أكتر مولاي ما ننفرد منك قعدت وقعدت أكتر قري من اللترة ta' San Paolo Apostlu l-Efesin. Huti, Alla għani fil-ħnina tiegħu bis-saħħa tal-imħabba kbira li bija ħabna, meta aħna konna mejta minħabba fid-dnubietna, tagħna ħajja ġdida flimkien ma' Kristu. Bi grazzja intom salvi. Qajjimna miegħu u qegħdna fis-smawiet ma' Kristu Ġesu biex juri fi żminijiet li ġejjin blana bla qies tal-grazzja tiegħu bit-tjieba li wera magħna fi Kristu Ġesu. Intom salvi bil-grazzja permezz tal-fidi u dan mhux bis-saħħa tagħkom imma b'don ta' Alla, mhux bl-opri biex ħadd ma jiftaħar. Aħna ħolqien tiegħu maħluqa fi Kristu Ġesu biex nagħmlu l-opri tajba li Alla ħejjelna minn qabel li għandna nagħmlu. Il-kelma tal-mulej. الرد حير لله يعجبكم نقوموا بالويفة. Gloria te fili la Cristo. Gloria te fili la Cristo. Alla hekk ħab lid-dinja li tal l-ibnu l-waħdini biex kull min jemmen fih ikollu l-ħajja ta' dejjem. Gloria te fili la Cristo. Gloria te fili la Cristo. Il-mulej ma'kom. Komijek u koll. Qari mill-Evanġelju skont San Ġwan. Gloria lilek, mulej. F'dak iż-żmien Ġesu qal lil Nikodemu: kif Mosè rafa s-serb fid-deżert, hekk jeħtieġ li jkun merfuħ bejn il-bniedem biex kull min jemmen fih ikollu l-ħajja ta' dejjem. Għax Alla hekk ħab lid-dinja li ta' lill-ibnu l-waħdieni biex kull min jemmen fih ma jintilifx iżda jkollu l-ħajja ta' dejjem. Għax Alla ma bagħatx lill-ibnu fid-dinja biex jagħmel ħaq mid-dinja, imma biex id-dinja issalva permezz tiegħu. Min jemmen fih ma jkunx ikkundannat, iżda min ma jemminx huwa ġa ikkundannat għax ma jemminx fl-isem tal-iben il-waħdieni ta' Alla. U l-ġudizzju huwa dan li jid-dawl ġie fid-dinja imma l-bnedmin ħabbew id-dlam aktar mid-dawl
għax l-emil tagħhom kien ħażin. Għax kull min jagħmel il-ħażen jobgħod id-dawl u ma jersaqx lejn id-dawl biex emilu ma jinkixifx. Imma min jagħmel is-sewwa jersaq lejn id-dawl biex juri li hemm Alla f'emilu. Il-kelma tal-mulej. التفحير ليلك كريستو. Jekk tiftakru fl-ewwel ħadd tar-Randan, il-Vanġelu ħadna fid-deżert fejn Ġesu ġarrab it-tentazzjonijiet. Imbagħad fit-tieni ħadd tar-Randan mid-deżert tlajna fuq il-muntanja Tabor flimkien ma' Ġesu u t-tlet dixxiepli Pietru, Ġabu u Ġwanni. U jekk tiftakru konna għedna li għandna bżonn li nitilgħu fuq il-muntanja Tabor biex inħarsu mill-għol, inħarsu minn fuq u naraw b'mod iktar sħiħ dak li jkun qiegħed jiġri fid-deżert tal-ħajja. It-talb, ir-relazzjoni tagħna ma' Alla meta nitilgħu fuq il-muntanja tatina dawl ġdejd fuq l-esperjenzi, il-ġrajiet li nkunu għaddejjin minnhom fid-deżert tal-ħajja tagħna ta' kuljum. Imbagħad fit-tielet ħadd tar-Randan, il-ħadd li għadda, morna fit-Tempju ta' Ġerusalemm. U rajna lil Ġesu ikeċċi l-bejjija, jippurifika t-Tempju u jgħidilna illi t-Tempju ta' veru mhux id-dar tal-ġebel, imma t-Tempju ta' veru hija l-istess persuna tiegħu, il-persuna ta' Ġesu. U allura it-talb li jsir fuq il-muntanja Tabor, it-talb li jsir fit-Tempju mhux xajr laqa ma' din il-persuna intima, laqa intima mal-persuna ta' Ġesu. U propju llum il-Vanġelu. Il-Knisja fil-għaqal tagħha propju llum tpoġġilna qudiemna il-laqa intima li ġrat bejn Ġesu u Nikodemu bil-lejl fid-dar. Ma nafux ta' min kienet id-dar. Għaliex għax il-Vanġelu jibda kapitlu 3 billi jurina lil Nikodemu jmur għand Ġesu. Imma mbagħad jispiċċa il-Vanġelu li smajna llum billi Ġesu jitlaq minn fejn kienu mid-dar u jmur mad-dixxipli tiegħu. Iħalli lil Nikodemu, allura dar ma nafux ta' min interessanti dan id-dettall. Għaliex għax id-dar ix ta' Ġesu jew ix tagħna mhux importanti. Id-dar importanti għax fija fid-dar fl-intimità tagħha issir din il-laqa, issir din l-esperjenza ta' relazzjoni intima mal-persuna ta' Ġesu. U l-Vanġelu tal-lum propju jiffoka fuq dan. Nikodemu jmur bil-lejl għand Ġesu. Imur bil-lejl mhux għax jibża mill-Fariżej sħabu, ma ninsewx li Nikodemu kien wieħed mill-kapijiet tal-Lut. Kien parti membru mis-Sinedriju tal-Lut. Imma jmur bil-lejl mhux għax jibża minn sħabu l-Lut li kienu kontra Ġesu. Imma jmur bil-lejl l-ewwel qabel kollox għaliex għax Nikodemu kien jaf li sejjer jisma' il-kelma ta' Alla. Interessanti, hemm tradizzjoni sħiħa fil-letteratura, fil-kitbiet tar-rabbini, u hemm tradizzjoni sħiħa anki fl-Antik Testament tal-kelma tal-Alla li tinstema' bil-lejl. Fil-ħemda, fl-intimità tal-lejl, fid-dalma, fil-bżonn, fil-konsapevolezza tal-bżonnijiet illi għandna bil-lejl jitelgħu il-bżonnijiet kollha, bil-lejl jitelgħu il-biżgħat kollha. Bil-lejl joħroġ il-vojt kollu li nistgħu nħossu li tista' tħoss persuna. Propju fid-dalma fil-ħemda tal-lejl, hemmhekk Alla jitkellem għax il-kelma tiegħu tagħtina d-dawl. U għalhekk Nikodemu jmur bil-lejl. Il-kelma ta' Alla jgħidilna l-kapitlu 8 tal-Ktieb tal-Erf, kapitlu sabiħ ħafna. Il-kelma ta' Alla niżlet fil-ħemda, fid-dalma tal-lejl. Il-kelma ta' Alla jgħidilna l-istess Ktieb tal-Erf. Tistenna bil-lejl fuq l-għatba tal-bieb li l-bniedem għaqli biex kif joħroġ jiltaqa' magħha,
biex kif joħroġ din il-kelma tidħol fih, biex kif joħroġ din il-kelma tal-erf, il-kelma tal-verità, il-kelma ta' Alla, issir il-kelma tiegħu. Allura din il-laqa ta' bejn Nikodemu u Ġesu, hekk trid tistimulana dal-għodu, trid tibbuttana dal-għodu, biex ikollna x-xewqa, biex inkabru fina l-ħerqa, illi bil-lejl inħallu momenti, kemm ikollna momenti ta' riflessjoni, forsi kultant ma nkunux nistgħu norqdu, forsi kultant ħsieb ikissirna, iżomna għal sigħat sħaħ, bajnejna ċċassati, bajnejna miftuħin, kemm tkun ħaġa sabiħa. Li kieku aħna f'dawk il-momenti ta' biża, ta' tensjoni, inqalbu l-kelma ta' Alla u nħallu l-kelma tagħmel dak li hu xogħla, il-kelma ta' Alla li hija dawl bil-lejl. U fid-dialogu, fil-parti tad-dialogu li għandna fil-Vanġelu tal-lum, għandna il-kelma ta' Alla li tagħti tassew dawl fuq il-ħajja ta' kull wieħed u kull waħda minna. Ġesu lil Nikodemu isemmilu episodju mill-Antik Testament. L-episodju ta' meta l-poplu kien fid-deżert u sapruhom dawwar bis-srieb velenużi. Sapruhom dawwar bil-periklu u bdew imutu n-nies. Kien hemm dakinhar ukoll epidemija bħalma qed ngħixu llum. U x'jagħmel Mosè? Mosè ispirat minn Alla jolli serb il-fuq, serb tal-bronż, fuq arblu biex kull min iħares lejn dan is-serb ifieq. Hekk x'inhu l-ħsieb illi hemm lilien mill-maġija, li hemm lilien mill-miraklu. Hekk l-ewwel qabel kollox aħna nafu x'hekk illi illum is-serb fuq arblu huwa s-sinjal tal-mediċina u xek, l-eskulapju u xek, il-mejt Grek ta' eskulapju. Dan is-serb illi minnaħħa joqtol imma minnaħħa jagħti l-ħajja. U xek, fil-fatt biex tgħid serb bil-ludi tgħid ħajjin. Aħna wkoll biex ngħidu ħajja ngħidu ħajj, imma wkoll biex ngħidu ħażejn ngħidu ħajjen. Kemm qegħdin marbutin flimkien dawn iż-żewġ verbi, dawn iż-żewġ kelmiet kemm fil-Malti kif ukoll fl-Ebrajk. Però għalfejn Mosè olla s-serb il-fuq? Biex il-poplu jinduna li l-problema mhix fid-deżert. Li l-problemi tad-deżert nistgħu nħarsu lejhom mod ieħor u narawhom mod ieħor u nibdew naffrontaw u nsolvuhom jekk aħna nħarsu l-fuq. Ħarsu ftit lejn il-pandemija. Mhux il-vaċċejn se jsolvija l-pandemija. Imma l-attenzjoni li aħna għandna għal xulxejn, imma s-solidarjetà, imma l-kapaċità li kulħadd jistenna il-mument tiegħu biex jagħmel il-vaċċejn, imma il-possibilità li nħallu lil dawk li huma l-iktar dgħajfa jagħmlu l-ewwel il-vaċċejn. Interessanti. Għax irridu nħarsu l-fuq biex insolvu l-problemi li għandna hawn taħt. Irridu nħarsu l-fuq biex insolvu d-diffikultajiet ta' relazzjonijiet li għandna, biex insolvu l-problemi ekonomiċi li għandna, biex insolvu d-diffikultajiet ta' pajjiżi bil-ġuħ li għandna. Irridu nħarsu l-fuq, mhux għal xejn Mosè jolli s-serb fid-deżert. Imma x'se naraw meta nħarsu l-fuq? Se naraw li xi ħadd merfuħ. Għax hekk qal Ġesu kif Mosè rafa s-serb fid-deżert, hekk jeħtieġ li jkun merfuħ, imma din id-darba mhux is-serb. Se naraw merfuħ lil bniedem. Kemm xena li tkexkxek imma fl-istess ħin xena sabiħa tħares lejn il-kurċifiss. Irridu nħarsu lejn dak li hu merfuħ. Interessanti dan il-verb merfuħ. Għaliex huwa l-istess verb li aħna nużaw għalina biex nagħmlu suċċess. Irridu nintrefaw il-fuq, u aħna lina xi fisser tintrefa l-fuq. Tintrefa l-fuq ifisser tbagħti mill-inqas. Tintrefa l-fuq ifisser tikmanda lil ħaddieħor. Tintrefa l-fuq ifisser inti tordinaw ħaddieħor jobdejk. Tintrefa l-fuq ifisser ikollok ħafna ġejt biex ikollok mhix tiddisponi, jekk ifisser tintrefa l-fuq.
ikollok suċċess, tkun popolari, hekk kif isser tintrefa' l fuq għalina. Xi fisser tintrefa' l fuq għal Ġesu? Iżajja kapitlu 52. Il-qaddej ta' Alla, l-qaddej ta' Jahwe, għad ikollu r-riesq, jagħmel suċċess, ikun merfuħ, jola l-fuq. Il-fuq minn kulħadd jgħid il-ktieb tal-profeta Iżajja. Imma kif jola? Qiegħed twiċċu għall-bżieq, qiegħed ġismu aswat, jerfa' fuqu il-mar tagħna, jitabba bin-niket tagħna. M'għandux sura biex inħarsu lejh. Bħal ħaruf meħu tal-qatla, sieket, ġwejjed, bħal naġa fit min iġizza, ma tiftaħx fomma, ma jiftaħx fommu. Min hu dan il-qaddej ta' Jahwe li jintrefa' l fuq? U kif Iżajja jimmaġinaħ jintrefa' l fuq? Blotja tiegħu nnifsu. Bl-imħabba kbira li hu għandu għal dawk li jħobb, tant li jerfa' fuqu il-mar tagħhom, jitabba bin-niket tagħhom. U din hi dan hu l-fejqan, dan hu l-eskulapju tagħna, dan hu l-fejqan tal-bniedem. Mhux biss tan-nisrani, imma ta' kull bniedem, dan hu l-fejqan. Ġesu merfuħ fuq is-salib. L-imħabba ta' Alla murija lilna f'dan il-ġisem, f'dan il-bniedem, l-istess iben ta' Alla imbiċċer, maqtul, moti għalija, imħolli għad-destin, imħolli għal-rieda, imħolli għal-kapriċċi tiegħi. Dan ifisser merfuħ. U allura bir-raġun Ġesu jgħidu lil Nikodemu, meta bin il-bniedem ikun merfuħ mill-art, dakinhar min iħares lejh isalva. Jekk aħna nemmnu f'bin il-bniedem, x'tfisser temmen f'bin il-bniedem? Jekk aħna lil Ġesu imsallab nibdew inqisuh bħala l-mudell tal-ħajja tagħna. Ninterjorizzawh, nintegrawh mar-raġunamenti tagħna. Nibdew nirraġunaw bl-istil tal-imħabba sħiħa tiegħu, bl-istil tal-għotja tiegħu, bl-istil tal-qadi tiegħu. B'dan il-mod aħna verament nistgħu insalvaw mhux biss lilna nfusna imma lill-oħrajn. Ħafna drabi aħna ngħixu bl-illużjoni li jekk insalva jien, allura kuntent kulħadd. Imma mhux hekk. Mhux hekk taħdem id-dinja, mhux hekk timxi d-dinja. Biex insalva jien irid ngħid lilek is-salva l-ewwel qabel kollox. Biex insalva jien irid ngħid lilek is-salva l-ewwel qabel kollox. Alla hekk ħab lid-dinja jirrifletti San Ġwan fuq id-diskors, fuq dan id-dialogu intimu ta' bejn Nikodemu u Ġesu. Alla hekk ħab lid-dinja li ta' lill-Ibnu l-Waħdini biex kull min jemmen fih ma jintilifx imma jkollu l-ħajja ta' dejjem. Interessanti dawn it-tlet verbi Alla ta', Alla ħabb u Alla bat. Dawn it-tlet verbi illi juru l-email l-iktar importanti illi Alla jaf jagħmel. Illi jagħmel lil Alla Alla. Alla x'jaf jagħmel iħobb, jagħti u jibgħat. U jibgħat għalfejn? Jibgħat biex lil dak li bagħat iħobb u jagħti. U ma' Ġesu jibgħat lili, jibgħat lilek. Jibgħatna biex inħobbu u biex nagħtu. M'għandniex missjoni oħra f'din id-dinja. M'għandniex xogħol ieħor x'nagħmlu f'din id-dinja. Jekk aħna mibgħutejn, għax aħna mibgħutejn f'din id-dinja, ħadd minna ma ddeċida li jiġi waħdu. Kull wieħed u kull waħda minnha msejħejn għal ħajja, mibgħutejn. Jekk aħna din il-missjoni tagħna l-fatt li aħna mibgħutejn ma ngħixuhx biex inħobbu u biex nagħtu, inkunu żbaljajna għal kollox il-ħajja tagħna. Żbaljajna għal kollox il-ħajja tagħna. U għalhekk Ġesu jgħid illi ma baċ lill-Ibnu biex jikkundanna lid-dinja, le, ma baċ lill-Ibnu biex jikkundanna lid-dinja. Ara taħsbu li Ġesu se jikkundanna lil xi ħadd. Din qed jgħidilna hu stess mhux qiegħed ngħidha jien, jgħidha Ġesu. Ma baċ lill-Ibnu biex jikkundanna lid-dinja, le,
Imma bat lill-ibnu biex id-dinja ssalva bih minn l-kundanna kif tiġi, x'inhu l-ġudizzju? U nispiċċaw bija. Jispjega Ġesu x'inhu l-ġudizzju? X'inhu l-ġudizzju? Dak li ngħidu Alla jiġġudikana, Alla jikkastigana, mhux veru Alla jikkastigana. Il-ġudizzju meta jint tħares lejn il-kurċifiss u tagħmel ġudizzju. Ħanġibu eżempju sempliċi ħalli niftehmu. Ġejt mix-xogħol int bħalma ġiet il-mara tiegħek mix-xogħol, int intfajt bil-qiegħda fuq il-pultruna tara t-television jew taqra tqalleb fuq it-tablet jew fuq il-mobile u l-mara tiegħek għaddejja bix-xogħol u għaddejja u inti tilab. U għaddejja. U ħin minnhom tinduna tgħid mari li tgħid jien qiegħed hawnhekk bil-qiegħda din ukoll għadha ġejja minn ġurnata xogħol. Din ukoll min jaf kemm kellha t-taħbit tagħha bħalma kelli jien. U dak il-ħin tinduna li int qed titgħażel. Dan hu l-ġudizzju li qed titkellem minnu Ġesu. Meta jien u inti nħarsu lejn il-kurċifiess u naraw bliema mħabba Alla ħabna, hemmhekk jinkixef il-ħmiġ kollu tiegħi. Jinkixef l-egoiżmu kollu tiegħi. Jinkixfu d-djufijiet kollha tiegħi. Jinkixef kemm m'iniex kapaċi naħfer, kemm m'iniex kapaċi nieħu paċenzja, kemm m'iniex kapaċi nissapporti, kemm id-batija tagħmel bija, kemm jinbeżżieħ, kemm m'għandix kura. Jinkixef kollox quddiem Ġesu msallab u dak hu l-ġudizzju. Dak hu l-ġudizzju. Ġudizzju nagħmlu jien, ġudizzju nagħmlu int, jagħmlu kull wieħed u kull waħda minna. Għaliex? Għax Ġesu ma ġiex biex jagħmel ġudizzju. Ġesu ġie biex isalvak. Ejjew ma nħallux il-limiti tagħna. Ejjew ma nħallux id-dnubit tagħna. Iżommuna lura u ngħidu imma jien m'iniex kapaċi, imma jien kif se nasal hemm. Ejjew nħallu lil Ġesu. Ejjew nħarsu lejn Ġesu kif jagħmlu n-nisa fl-aħħar tal-passjoni. Kif jagħmel iċ-ċenturjon wara li nifdu lil Ġesu. Ejjew nħarsu lejh biex inħalluh jagħtina l-enerġija, inħalluh jagħtina l-ispirtu tiegħu minn fuq is-salib. Ma ninsewx li Ġesu mhux biss jixtieqna li nimitaw, mhux biss jixtieqna li nimitaw, bħalma hom tixtieq li bina jew binta timitaw, mhux hekk. Imma Ġesu jagħtina l-qawwa, jagħtina l-ispirtu tiegħu biex dak li jixtieq minna jgħinna nagħmluh. Il-mulej jagħtina li aħna wkoll noħorġu mir-relazzjoni intima ma' Ġesu bħal Nikodemu. Forsi iċ-ċertezzi tagħna ma jibqgħux sodi bħal qabel. Imma forsi ftit iktar kuntenti fil-qalb għax nafu x'jixtieq minna l-mulej fil-ħajja, fl-istorja, fil-ħajja tagħna. Nistqarru dak li nemmnu, jiena nemmen falla wieħed il-missier li jista' kollox li ħalaq is-sema u l-art, dak kollu li jidher u dak li ma jidirx. U f'mulej wieħed Ġesu Kristu iben waħdini ta' Alla, imnissel mill-missier qabel kull żmien, Alla minn Alla, dawl minn dawl, Alla veru minn Alla veru, imnissel mhux magħmul, natura waħda mal-missier u bih sar kollox. Nisel mismewiet għalina l-bnedmin u għal-fidwa tagħna. U ħalġisem bis-seta tal-Ispirtu Santu minn Marja Verġini u sar bniedem. Salbu ħalina, bata taħt Ponzu Pilatu, mitu difnuh. Fit-tielet jum għamil l-ewwiet skont il-kotba mqazza u tela-s-sema qiegħed fuq il-lemin tal-missier. U għandu jerġa' jiġi bil-glorja biex jagħmel ħaq mill-ħajjin u mill-mejtin. U s-saltna tiegħu ma jkollix tmiem. U fl-Ispirtu Santu mulej li jagħti l-ħajja. Ġej mill-missier u mill-liben. Li huma jum mweġġaħ flimkien mal-missier u mal-iben u li tkellem fhom il-profeti. Fi Knisja waħda, qaddisa, kattolika, apostolika, nistqarma mudija waħda l-maħfra tad-dubiet, nistenna l-qawma mill-imwiet u l-ħajja ta' żmien li ġej. Amen. Hekk hu Jeżis, hekk minn djarna ejjew nresqu it-talba tagħna lil mulej żgur illi kull wieħed u kull waħda minna għandu talba, għandu xewqa
xixtieq jagħmel lil mulej. Ejjew b'fiduċja sħiħa f'dan il-missier li tant iħobbna li tagħna lill-ibnu inresqulu it-talbiet tagħna. Iqaf mulej mal-Knisja tiegħek, jew tistieden il-bnedmin kollha l-bidla sħiħa fi qlubhom u għar-rikonċiljazzjoni biex minn għandek jirċievu d-don tas-salvazzjoni tolbu. Ismana nitolbuk mulej. Iġbed qlub il-bnedmin kollha lejn ibnek l-għażiż imsallab għalina biex jemmnu fih u jiksbu l-ħelsien mill-mew tar-ruħ u l-ħajja ta' dejjem tolbu. Ismana nitolbuk mulej. Żomm fi ħsiebek il-ħutna kollha li tbedu minnek biex jintebħu bil-qagħda ta' biki li jinsabu fiha bħalli ben il-ħali qumu ħajerġgħu lura għandek ntolbu. Ismana nitolbuk mulej. Ħares il-qaddejja tiegħek Anġlu Margherita Formosa u l-ħutna li marru qabilna minn din id-dinja fi tiebu ħnina tiegħek daħħalhom fl-għena ta' dejjem ntolbu. Ismana nitolbuk mulej. Femna li aħna nsalvaw mhux bil-ħila tagħna imma bil-qawwa tal-grazzja tiegħek li jien tagħtina bħala donna s-salvazzjoni tagħna ntolbu. Ismana nitolbuk mulej. Fiskiet, kull wieħed u kull waħda minna minn djarna inresqu t-talba tagħna lil mulej. Inroddulek ħajr missier għall-imħabba kbira u għall-maħfra li dejjem turi magħna aħna bnedmin dajfa. Għatina li nittieħdu mill-imħabba tiegħek biex inħobbu lil xulxejn kif tħobbna int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Bħalissa f'dal-maqdes fuq siġġu poġġut inħoss qalbi tinafas bil-ħtija ta' tnub kif qatt stajt lilek inrexek daqstant met inti għalija fuq għoda s-sammar x'inidi l-imħabba li għandek għalija għalix dal-ġen kollu biex jien niġiħdejk ħallina ħanibki u lejn sejjaħ lix ibni għalix qed tannaqni jekk qalbek jinfnejt għalix qed tannaqni jekk qalbek jinfnejt. Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lil Alla l-missier li jista' kollox. Jilqa' l-mulej minn idejk is-sakrifiċċju għat-tifħir u l-glorja ta' ismu għall-ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqaddsa kollha tiegħu. Bil-ferħ ta' qalbna mulej nofrulek is-sakrifiċċju tal-fidwa ta' dejjem. Miċ-ċokon tagħna li tolbuk il-grazzja li nqimuk fidi sħiħa u nofrulek kif jixraq għas-salvazzjoni tad-dinja bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej U magħkom. miegħek ukoll. Nerfgħu lubna l-fuq. Nerfewhom lejn il-mulej. Niżu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew mulej missier qaddis Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u ta' ġej tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inroddulek ħajr. Bit-takkis ta' ġisimna intrażżan fina drawwiet ħżiena. Terfalna ruħna lejn is-sema. Tqawwi fina drawwiet tajba u troddilna l-ħlas tal-ħajja ta' dejjem bi Kristu Sidna. Bih ifaħru l-kobor tiegħek l-anġli, iqimuk id-dominazzjonijiet, jitredu quddiemek is-setat, il-kol ferħana jfaħruk ismewiet mas-serafini u l-qawwiet tas-sema. Flimkien ma' tagħhom ilqa' tolbuk it-tifħir tagħna waqt li bil-qima intennulek. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, ismewit u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-għoli ta' smewiet,
imbirek minn ġej f'isem il-mulej, osanna fil-oli ta' smewiet. Għaddis ta' sewint mulej, inti lajn ta' kull qdusija. Għaddes għalek nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex minn rajh ibati ħajl ħobs, rat il-ħajr, qasam tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Senjur tiegħi, Alla tiegħi. Ekku ukoll wara l-ikla ħal-kalċi reġa' rat il-ħajr tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u ixorbu minnu il-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem. Id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għall-maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Senjur tiegħi, Alla tiegħi. Dan hu il-misteru tal-fidi. Kull darba li niklu dal-ħobs u nixorbu dal-kalċi, inħabbru l-mewt tiegħek mulej sa ma tiġi. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. U nroddulek ħajra xogħbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed, lilna li nieħdu semm il-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. Wettaqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku. Miej għaddej tiegħek mingħajr ma jistħoqli, ma l-Isqof Charles, l-Isqof Joe, l-isqfijiet u l-ministri tiegħek kollha. Ftakar fil-qaddejja tiegħek Anġlu u Margherita Formosa illi jogħġbok issejħilhom għal għandek minn din id-dinja. Għamel li kif huma bil-magħmudija mietu f'ibnek u bħal ibnek, hekk ukoll f'ibnek u bħal ibnek jirxu xtaw għal-ħajja. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Verġni Mqazza, Omm Alla Marija, ir-raġel tagħha San Ġusepp, l-Apostli u l-qaddisin kollha li għexu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu, fi Kristu, jingħata lilek Alla Missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Jew niftakru li Alla hu Missier, il-Missier li tagħna lill-Ibnu, li bat lill-Ibnu biex iħobbna, li bat lill-Ibnu biex jagħtina. Bil-kliem ta' ħuna Ġesu, fiduċja sħiħa, bimħabba kbira ngħidulu. Missierna illi jent fis-sema ikun imqaddes ismek tiġi saltnatek ikun dak li trid int kif fis-sema hekk dak fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina int illum, aħfrilna nubietna bħalma naħfru lil minnu ħati għalik u la daħalniex fil-tiġri iżda ħlisna minn deni issirna li inti fis-smawi.
مصيرنا عالي انتي في السماوي. احلسنا نطلبوك مولاي من كل دني، عطينا في الطيبة والحنينة تيك الباċi في زماننا biex nkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw lejna u l-miċja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek hija s-saltna l-qawwa u l-glorja għal dejjem. Mulej Ġesu Kristu li qed l-apostli tiegħek inħallilkom isliem nagħtikom isliem tiegħi tħarix lejn dnubitna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija sliem u laqda li jien trid fija, int li tgħix fis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Għatu l-paċi lil xulxin. Il-paċi magħkom. Ejjew ngħidu flimkien u bil-qalb ħaruf Alla li tneħħi d-nubijiet tad-dinja ħenna lina. ħaruf Alla li tneħħi d-nubijiet tad-dinja ħenna lina. ħaruf Alla li tneħħi d-nubijiet tad-dinja għadina il-paċi. Danu il-ħaruf Alla, danu Ġesu, mod jarina mill-missier, mibgħut biex iħobbna. Danu dak li jerfa' fuq l-ħtija tagħna. Ħenjin aħna li aħna mistiedna għal din l-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistħoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi. Żdejt kelma waħda u ruħi tkun fejja. Issa f'dan il-moment, il-kol kemm aħna nagħmlu tqarbina tax-xewqa. Jew nixtiequ tassew nirċievu lil Mulej Ġesu. Jew nidħlu f'relazzjoni intima miegħu fil-profondità tal-interjorità tagħna, tal-qalb tagħna. Għaliex żewwed qalbek x'in jersaq qrib bil-lejl. Naf x'għandek qiegħed tibża għax għada ma tafx ġej. Jien il-mulej sejjaħli u nqettaw ftit tal-ħin sakemm dan il-lejl jgħaddi nitħaddu ma' xulxin. Tal-biża li qed jaħkmek żgur minni mhuwiex ġej. Tħallix qalbek titħawwad, żomm jibes ibqa' għaddej. Tinsiex missier il-ħażen irrid iqarraq bik. Jaf x'għandu jiżra f'qalbek biex biża' inissel fik. Imbagħad tinsiex li ntibni miġnun bl-imħabba għalik. Sibt inti illi waħdek insejjer inħallik. Ftit fidi rrid minn għandek long dil-biża tħallik. L-imħabba u l-paċi li jien nissel fik. Nintelaq fik Mulej, nintelaq fik ja Sidi. Nintelaq fik Mulej, nintelaq fik Mulej. Nintelaq fik Mulej. Nintelaq fik Mulej. Nintelaq fik jifdaw kidejk. Nintelaq fik ja Sidi. Nintelaq fik Mulej.
ħatkun ir-rieda tiegħek għal dan iż-żmien li ġej. U mpoġġina f'qalbek tal-biża' leġġo fija u għamel li jsir minni dak kollu li trid bija. Nintelaq fik ya Sidi, nintelaq fik mulej, ħatkun ir-rieda tiegħek għal dan iż-żmien li ġej. U mpoġġina f'qalbek tal-biża' li hemm ġo fija u għamel li jsir minni dak kollu li trid bija. Nintelaq fik mulej, nintelaq fik. Nitolbu. U Alla, inti ddawwar lil kull bniedem li jiġi fid-dinja. Dawwar il-qlub tagħna bid-dija tal-grazzja tiegħek biex dejjem inħobbuk tassew u nżommu bla qiegħda ħsibijietna f'dak biss li jixraq u jogħġob lilek bi Kristu Sidna. Amen. Infakrukom li l-lejla bħal tut l-oħra tar-Randani kollna l-lezzju divina tibda fis-7 u nkunu nistgħu nsegwuha fuq il-Facebook tad-Djoċesi jew tal-Istitut tal-Familja. Tingħata wkoll imbagħad iktar tard bil-lejl fuq ix-xejk. Nawguralkom ħadd tajjeb, nawguralkom li tieħdu ħsieb tas-sew ta' xulxin, tolbu l-mulej, komplu nitolbuh biex jgħinna neħilsu minn dan iż-żmien jibes, biex inkunu nistgħu nerġgħu nifirħu b'xulxin u ninaqdu ma' xulxin u nirrispettaw il-xulxin. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Iberikkom, iħariskom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Morru u għejxu fil-paċi ta' Kristu. Ir-roddu ħajr ħajr il-ġurnata tajba li lilek kulħadd. ukoll. I will sing, I will praise, even in my darkest hour, through the sorrow and the pain. I will sing, I will sing, I will praise, let my hands to honor you, because your word is true. I will sing, Iva mulej lilek nfaħar. I will praise, I will sing, I will sing, I will sing. Ikun nfaħħar Ġesu Kristu għal dejjem ikun